Gvern ġdid nazzjonalista se jaħdem għal Malta aħjar u jkompli jinvesti fis-setturi ta' pajjiżna bilan li jinħolqu impjiegi ta' kwalità. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg waqt attività politika li saret iż-Żejtun fejn ġie mistoqsi minn diversi professjonisti fost l-oħrajn dwar is-settur tal-avjazzjoni, il-kostruzzjoni f'pajjiżna, l-għoli tal-ħajja, l-isplużjoni fil-popolazzjoni u l-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Fuq is-settur tal-avjazzjoni il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li is-settur tal-avjazzjoni huwa grazzi għal viżjoni ta' Gvern Nazzjonalista u għad hemm ħafna potenzjal fejn dan is-settur jista' jkompli jikber. Hemm ħafna oqsma oħra f'dan is-settur ukoll li nistgħu nkabruhom. Illum nitkellmu pereżempju fuq l-aircraft leasing illi hemm potenzjal enormi, m'għandekx bżonn investiment kapital infrastrutturali ta' barra minn hawn u jista' joħloq xogħlijiet ta' kwalità. Immaġina nkunu aħna Malta illi nibdew ninvestu f'dak is-settur biex il-Maltin u l-Awċin ikunu jistgħu jaħdmu fih. Dan apparti li fakkar ukoll li wara li ġielet kap tal-Partit Nazzjonalista huwa ħatar kelliem fuq l-avjazzjoni. Jekk nitkellmu fuq l-avjazzjoni jiena dis-sena għażilt illi anke nagħmel kelliem speċifikament fuq l-avjazzjoni li Fan Castello biex verament nuru u nimmassimizzaw minn dak is-settur jekk il-marittimu l-istess u anke new economies. Dan kollu ser nagħmluh din is-sena fejn noffru l-viżjoni tagħna għal Malta aħjar. Brabta mal-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern ta' Roberta Bela wara 13-il sena ħabbar dak li kien ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista li jkun hawn investiment fi flotta ta' vapuri ġodda. Ilna ngħidulu 13-il sena biex jagħmel il-vapuri aħna. 13-il sena ilna ngħidu biex isir dal-vapuri, però ma jimpurtax. Ma jimpurtax. Aħna proponejna u proposta tagħna. Jalla issa dil-proposta verament issir realtà. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar irridu naraw illi jkollna konnettività aħjar bejn Malta u Għawdex. Apparti minn hekk meta mistoqsi fuq l-għoli tal-ħajja Elix Borg għal darb'oħra reġa' tenna li l-kola m'għandix tkun intaxxata. Natuhom l-appoġġ f'kull kapitlu ta' ħajjithom illi dawn naraw kif intaffulhom il-problemi anke fl-akkomodazzjoni affordabbli. Meta jmorru jixtru mis-supermarket, meta jmorru jixtru mir-restorant. Kulħadd illum b'xi mod jew ieħor joħroġ jagħmel xi xirja, joħroġ forsi darba fil-ġimgħa darba kull 15, jiekol xi ħaġa barra. Tindunaw il-prezzijiet, il-mod ta' kif qed jolew u l-mod intandem ta' kif qed jolew il-pagi f'pajjiżna li m'hemmx l-istess ratio ta' pagi kif qed jolew mal-lu tal-ħajja li llum f'pajjiżna għandna waħda mill-ogħla rati tal-lu tal-ħajja fl-Ewropa. Din hija realtà li qed ngħixuha. Realtà li hija fl-istatistiċi. U għalhekk irid ikun hemm irrieda politika li verament anke fuq din indirizzawha. Aħna bħala partit diġà tkellimna diversi drabi fuq l-għoda tal-ħajja tkellimna fuq il-kola pereżempju. Aħna bħala partit sħaqna minn dejjem u għadna nisħu sal-lum il-ġurnata li m'għandix tkun taxxabli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern ta' Roberta Bela ma jafx it-tifsira ta' governanza tajba, dan hekk kif il-Gvern huwa maħkum minn nuqqas ta' trasparenza, skandli u nuqqas ta' kontabilta. Good governance l-istess fuq ta' qali. Kif? Mill-fondi pubbliċi nonfqu 300,000 għażrara. Daqshekk tiswa żrara 300,000 biex l-ikbar open space għamilnieh hekk apparti imbagħad fuq ix-xogħlijiet li jagħtu il-tal-qalba. U mawx level playing field, għal min irid jaħdem. Illum, min irid jaħdem minnu ħabriki, iktar jaqtawlu saqaħ. Min jixtieq jinvesti f'pajjiżna b'mod tajjeb ġo pajjiżna, min jixtieq ħaddem in-nies, min jixtieq li jkompli verament in-negozju tiegħu f'pajjiżna, isib l-ostakli. Għaliex mhux tal-qalba. Intant matul l-attività politika l-kap tal-Partit Nazzjonalista ħeġġeġ lil kulħadd sabiex jattendi għal Kunsill Ġenerali li se jsir fil-25 ta' Jannar li ġej f'Għawdex.